Bossa qraba u ħbieb nies mix-xena mużikali u oħrajn is-sibt filgħodu nġabru fil-Knisja Parrokjali ta' Santa Venera fejn ingħatat l-aħħar tislima lil Carmen Tanti, il-kantanta popolari tal-grupp The Greenfields, duo folkloristiku li tul is-snin kiseb popolarità kbira b'diversi kanzunetti Maltin. Carmen Tanti mietet l-4 filgħodu fl-età ta' 75 sena. Waqt il-funeral Carmen Tanti ġiet deskritta bħala li ħalli d-dinja aħjar bl-eżempju li kienet timxi bih waqt ħajjita. Fil-waqt li l-impatt ta' ħajjita ħalla toma tajba u sabiħa għal dawk kollha li kienu jafuha. Intqal li bit-bissima tagħha Carmen kienet tilqa lil kulħadd anke minn meta kienet għaddejja minn mumenti diffiċli. Kienet deskritta bħala mara kuraġġuża u saħansitra kienet tipprova toħroġ it-tajjeb minn kull sitwazzjoni. Bil-vuċi sabiħa u unika tagħha, Carmen Tanti flimkien mal-grupp The Greenfields għalmet lil poplu Malti l-ġmiel ta' art twelidna u tradizzjonijiet sbieħ tal-Maltin. Bosta kienu dawk li taw l-aħħar tislima lil Carmen Tanti fejn ġiet deskritta minn diversi bħala mara b'qalb tad-debb dejjem bitbissima fuq fomma u li l-familja għalija kienet tiġi l-ewwel u qabel kollox. Iżda ċertament li l-imħabba tagħha lejn il-mużika kienet waħda li żgur kienet tispikka fiha grazzi għal kanzunetti li kienet wassal lill-udjenza li tant kienet ferraħ. Matul is-snin il-grupp The Greenfields saħru l-udjenza fuq ix-xandir nazzjonali b'kanzunetti varji fosthom il-karozzin, il-vapur tal-art, Lajn, iż-żmien għaddej, il-banda ta' Endri u Miliet flimkien. Tal-miliet, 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 ma' xejn aħjar